Għalkemm mhux se nerġa' nikkontesta l-elezzjoni ġenerali, jien irid nagħti semi b'kull mod biex inkompli nservi fil-Partit Nazzjonalista. Hekk tenna Austin Gatt, il-Ministru għall-Infrastruttura, Trasport u l-Komunikazzjoni, f'intervista ma' dan l-istazzjon. Austin Gatt spjeganna kif beda l-involviment politiku tiegħu fil-Partit Nazzjonalista meta kien għadu student fil-kors tal-liġi. Kien involut fl-organizzazzjoni tal-partit waqt l-elezzjoni tal-1981 u dik tal-1987. Staqsejnih dwar dak iż-żmien partikolari ta' ħajtu. Realizza fil-1981 ma stajx tixtri ċikkulata Cadbury. Ma stajx tixtri ċikkulata li fid-deżerta li kienu jagħmlu l-fabbriki ta' Mintoff. Ma stajx tixtri żrabeħ li f'dawk li jagħmlu Malta, ma stajx issifer. Aħna minna żmien għamilna gwerra ekonomika lil Ġappun. Jiena l-ewwel counting hall li għamilt fin-1976 kien Wild West. Wild West għal raġuni waħda, jiġifieri meta kienu qed jgħoddu l-voti ta' Ġuse Abela fil-76, numru ta' partitari laboristi joħorġu revolvers fil-counting hall u jisparaw lejn is-saqaf. Konna ngħixu fi żmien li llum ma tifhmux. Wara nħatar bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit ta' snin bejn l-1987 u l-1997, fejn matulhom kien responsabbli biex jitwaqqaf l-istazzjon Radio 101 u Net Television fost ħafna ħidma oħra. Austin Gatt ħadem bħala Ministru ta' 3 ministeri differenti u jibqa' mfakkar l-ħidma tiegħu fil-qasam tal-ġustizzja, il-privatizzazzjoni tat-tarzna fost oħrajn, ir-riforma fit-trasport pubbliku u l-introduzzjoni tat-teknoloġija tal-informatika f'pajjiżna. Irrikonoxxejna mill-bidu net l-importanza tal-IT anke fuq livell ta' partit. Ġifieri konna l-ewwel partit illi beda jaħdem bil-Max biex jippubblika l-gazzetta tiegħu. U allura ħadna l-gvern ovvjament kellna politika sieħa biex dan kabru f'atmosfera totalment differenti. Kullu iż-żmien tal-raġun. Staqsejni għaliex baqa' dejjem jemmen fil-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista għandu karatteristika waħda, jikkonċentra fuq il-bniedem bħala ċentru tal-politika tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx l-organizzazzjoni tal-Istat l-iktar ħaġa importanti, ma jipprova joħloq għall-bniedem l-opportunitajiet biex jitejjeb lilu nnifsu it-tfal tiegħu u l-familja tiegħu. Filwaqt li konfermana li mhux se jerġa' jikkontesta fl-elezzjoni ġenerali, Gatt saħaq li se jibqa' jaħdem fil-partit. Jiena dejjem immilitajt fil-Partit Nazzjonalista, semi ħantieħu wkoll f'din l-elezzjoni billi nkun parti mill-istrateġija, l-evolviment tal-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista. Jiena f'kull mod li Partit Nazzjonalista jkolli bżonni wara din l-elezzjoni ċertament neqpa' nservi. Gabriel Ellul, Net News.